Il-ħadd ġiet iċċelebrata edizzjoni oħra ta' Festa Ċitru b'din l-edizzjoni tkun l-ewwel waħda taħt il-Presidenza ta' Miriam Spiteri de Bono. Din is-sena Festa Ċitru ġiet iċċelebrata b'differenza u kienet iktar varjata minn qatt qabel dan għaliex il-Palazz tal-President f'Sant'Anton ħa xejra differenti u nbidel f'atmosfera ideali għal ħarġa għall-familja kollha. Matul din l-attività imbijaw il-prodotti ta' ċitru mill-Palazz tal-President bris il-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund. Tkellimna ma' diversi volontira li s-sena wara l-oħra jagħtu sehmhom f'din l-attività. Il-volontarjat tik sodisfazzjon. Ġifieri meta inti tiġi volontier tkun qed tgħin il-ħaddieħor u sodisfazzjon tieħdu bil-kbir. Għax tgħid jiena warajja hemm ħafna stejjed wara naqra volontier li tagħmel inti qed jibbenefikaw ħafna nies mill-volontarjat. Din hija l-ewwel sena tiegħi li inni minn Ottubru nagħmel volontarjat mal-Community Chest Fund. Nipparteċipa qiegħda bħala volontira fl-attivitajiet matul is-sena. Fl-aħħar netkellimna l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fejn saqsejniha x'inhuma ħsibijiet tagħha dwar din l-attività. Kuntenta ħafna bir-rispons, partikolarment għax irna ġimgħa naraw it-temp kull ħin kif sa jkun u jekk ġejja x-xita u jekk kienu sa jkun imsaħħab, veru llum jiġbi x-xemx il-ġurnata, imma kuntenti bil-konkurrenza.